Min mejja tal-qatra u min mejjed fis-sakra, hekk sostnew id-deputati nazzjonalista Jerome Caruana Cilja u Albert Buttigieg f'konferenzi tal-aħbarijiet dwar il-faqar u l-għoli tal-ħajja u kif in-nuqqasijiet tal-gvern qed iħallu pis fuq il-poplu Malti Wawċi. B'kuntrast il-Partit Nazzjonalista għandu diversi proposti ċari li kapaċi jgħinu b'mod dirett lill-familji u qed ikun proattiv fuq din it-tema li tolqot il-eluf ta' familji u ħaddiema. Jerome Caruana Cilja stqar li l-gvern għandu jwaqqaf il-ħela u tberbi tal-qalba għaliex pajjiżna kif nusejjer preżentament jaff jispiċċa b'dejn li jaqbes l-10 biljun euro. Jekk il-Ministru tal-Finanzi qed jinkwetaħ id-dejn tal-Gvern għandu jibda billi jġib lura dak li nsteraq u mhux billi jissikka ċ-ċintorin għal ħaddiema u l-familji. Kieku flus il-poplu jintużaw iktar kif inhu xieraq b'mod iktar aħjar, kieku ngħinu ferm u ferm iktar lill-familji, lin-negozji, ma partikolarment lill-vulnerabbli u lid-dgħajfa. Pajjiżna jeħtieġ bidla fid-direzzjoni. Albert Buttigieg min-naħa tiegħu tenna li kontinwament naraw sfida wara l-oħra bil-biżijiet tal-għoli tal-ħajja kontinwament taħallu impatt fuq ħajja il-familji Maltin u Għawċin. Irridu innaqsu fejn dawk il-persuni qegħdin jiffangaw. Allura m'għandix għalfejn inkompli bl-istorja li kulħadd jaf li għandna sensiela ta' nies li qegħdin jiffangaw u jitħanżru minn fuq il-flus pubbliċi. U allura ejjew nagħtu l-flus il-verament min għandu bżonn il-flus. U naħseb li l-aħħar punt li nixtieq naqsam magħkom osservazzjoni hija xi ħaġa li aħna bħala Partit Nazzjonalista konna minnija wkoll anke fil-manifest tagħna hija li noħolqu niċeġ ġodda ta' investiment. Ċifri tal-NSO juru kif l-għoli tal-ħajja f'pajjiżna qed ikompli jiżdied brata maġla tant li fi żmien xahar biss ġiet innotata żieda ta' 0.2%. Fil-fatt ir-rata annwali ta' inflazzjoni f'Jannar kienet dik ta' 6.8% fil-waqt li daq xahar wara din żdiedet għal 7%. L-akbar żieda bejn Jannar u Frar din is-sena deret l-aktar fi prodotti tal-ikel u tax-xorb li mhux alkoħol b'żieda ta' 13.2%. Warahom fil-istem spejjeż relatati ma' djar, il-prezz tal-gass u l-kontijiet tad-dawl u l-ilma. U s-soluzzjoni tal-gvern u dan kollu dejjem skont il-Ministru Clyde Caruana hi l-sikkar taċ-ċintorin.